il pulizija edha tinterroga l erintanti l allim li kien fil-prezenza ta' studenta tijaw meta din spiċċat mejta taħt l-irdum ta' Haddingri. Erintanti li jimilu ħareċ mill-isptar u għan suġġet tal-investigazzjoni intensiva tal pulizija u tarif li għanna jindika li mistenni jitressa il-orti li ġejn xaktarx l-erba. Fisqarija li l-Polizija pubblikati tlieta kienu miċħuda rapporti li tanti kien se jitressaq il-qorti nhar it tlieta erba' ta' April. Iżda fl-istess l-Pulizija konfermat li qiegħda tissok tab l-investigazzjonijiet tagħha. Qatt mhux magħruf x'in huma l-akkużi li se jkun iffaċċjat bihom tanti, ma kollox indika li dawn huma akkużi serji ħafna. Tanti kien għallim drama fl-istess skola li kienet attendi li Zara, li kella 15 sena. Eventualment il-rizulta illi ma kellu xwarint. Fit-17 ta' marzu tanti kien instab ftit il-bot minn zara taħt l-irdum ta' dingli wara li, li t-nejn li juma kienu n iqsa l-pulizija.